F'esperjenza xejn feliċi li tiġi fuqek ħabta u sabta meta tieħu l-aħbar li għandek kanċer, il-vjaġġ ta' testijiet u żjarat l-isptar ikun bla waqfien. B'dan f'moħħa Danika Marmara, id-direttur tal-Cancer Care Pathways f'Malta, ridet nissel raġġ ta' tama f'dawk in-nies li jkunu għaddejjin minn dan kollu fl-isptarijiet ta' Malta. B'hekk fl-aħħar snin ġew introdotti infermiera li jissejħu Nurse Navigators li jgwidaw lil pazjent f'dak kollu li jkollu bżonn lilin mill-kura medika. Dan is-servizz ġie rikonoxxut mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa li nnutat kif din il-kura hija personalizzata u tpoġġi lill-pazjent fiċ-ċentru, xi ħaġa li ħafna jitkellmu fuqha, imma rari ssir. Danika Marmara, il-moħħ wara dan is-servizz, tkellmet ma' One News dwar il-ħidma tagħha fil-kura tal-kanċer li tmur lura diversi snin. Wara li temmet l-istudji tagħha fir-Renju Unit ġiet lura Malta b'viżjoni li fejn hemm it-tbatija hemm it-tama. Kienet ċara li l-pazjenti kellhom bżonn li s-sistema tas-saħħa jkollha wiċċ uman li jista' jwieġeb għal kull mistoqsija li pazjent imbeżza ikun irid isaqsi. Pazjenti meta bdejt nimxi magħhom il-ġerni kollha, bdew jgħiduli li jħossuhom weħedhom, li l-kuntatt li għandhom huwa mat-tabib u biex isibuh ġieli issa jkun diffiċli, jintaqgħu ma' 20 professjonist differenti minn dijanjosi sa meta jkollhom it-trattament u anke wara. Ġifieri tant hemm professjonisti differenti li jintaqgħu magħhom, sptarijiet differenti li jgħidulna l-pazjenti huwa li ġieli jieqfu jisimgħu. Allura bda l-kunċett f'moħħi b'dak li bdejt nara x'qed jagħmlu pajjiżi oħrajn. Per eżempju bħal Renju Unit kellhom nurses speċjalizzati li jkunu fil-klinik biex jagħtu support ma jiena rrid xi ħaġa iktar. Danika spjegat li rwol ewlieni tan-Nurse Navigators. Allura ħloqt dan il-kunċett ta' navigation li meta tajt tinnaviga l-pazjent letteralment mhux biss tara x'għandu bżonn bħala informazzjoni, imma li tkun il-punt ta' referiment għalih u għall-familja tiegħu. Kapaċi li jsemma l-vuċi tal-pazjent waqt li qed jiddiskutu l-każ. Plus li inti il-ħin ta' stennija dawn jippruvaw jinnaqsuh kemm jista' jkun ħalli jaraw li minn appuntament għal ieħor ma naħlux il-ħin u anke jipprovdu koordinazzjoni u kontinwità ta' kura. Ġifieri anke meta pazjenti lesti trattament naraw li nsegwuh tul ħafna snin, anke 5 snin jekk hemm bżonn. Dan is-servizz qed jinfirex ma' tipi differenti ta' kanċer, kif beda l-pazjenti b'kanċer fil-musrana u issa s-servizz qed jingħata lil dawk morda b'fost oħrajn b'kanċer fil-pulmun, fil-prostata, fil-kliewi u fis-sider. Danika qalet li b'dan is-servizz l-ammont ta' nies li jmorru l-emerġenza bil-problemi u l-mistoqsijiet naqas drastikament. Għamilt ħafna telephone interviews u anke surveys nazzjonali biex nara kull pazjent kemm mar vantaġġ il-fatt li għandu navigator. Ħafna drabi jgħidulek over 90%, ġifieri l-fuq minn 90% jgħidulek li huma sodisfatti ħafna. Ġifieri meta tħares lejn dawn il-numri kbar ta' nies sodisfatti tieħu pjaċir li tal-inqas qed nagħmlu xi differenza fil-ħajja tagħhom.